Esebizzjoni mill-isbaħ fl-ITS, arti bil-butir u ċ-ċikkolata, statwi 3D magħmula mill-istudenti tal-Baking and Pastry. Hija din l-esebizzjoni li tellaw numru ta' studenti tal-ITS fil-kampus ta' Ħalluqa, esebizzjoni li hija miftuħa għal pubbliku. Waqt żjara li għamilna fl-ITS, il-crew ta' Net News seta' josserva id-dettallu x-xogħol li fiha kull skultura u talent evidenti ta' dawn l-istudenti. Tkellimna ma' Andrew Farrugia, Senior Lecturer fl-ITS. Li qegħdin naraw hawnhekk huwa x-xogħol huma żewġ tasks li kellhom l-istudenti tal-ITS fil-Higher National Diploma Level. Dis-sena kellhom żewġ proġetti, waħda biex jagħmlu skultura dak li nsejħulu fil-butir jew fett u oħra fiċ-ċikkolata. L-iskop wara dawn biex tgħin xogħol huwa biex huma jitalmu jiżviluppaw in-knowledge u t-teknika f'dik li hija arti fl-ikel. Huwa llum il-ġurnata huwa importanti ħafna għaliex illum il-ġurnata anke jekk wieħed imur sempliċement ġewwa restaurant il-mod ta' kif jiġi ppreżentat l-ikel huwa b'mod li jsir anke b'mod artistiku, b'mod ċertu attenzjoni. U dan kollu jkun beda minn dan it-tip ta' xogħol fejn huma qegħdin jitgħallmu kif jiskolpu, kif jippreżentaw statwa within 3 dimension u tul dak il-proċess jiżviluppa ħafna dan il-knowledge artistiku. Andrew Farrugia spjegalna kif dan ix-xogħol jieħu sigħat twal ta' preparazzjoni u ħidma biex il-prodott jieħu l-qagħda li tistgħu taraw f'dawn il-filmati. Ħafna minn dawn l-istudenti ħajkollhom ċertu kapaċità forsi daqsxejn oħra esperjenza li dan jista' jmexxu l-industrija fil-futur qarib. Ħadna l-kummenti ta' Zach Karwana, wieħed mill-istudenti tal-ITS li ħasem f'din l-esebizzjoni. Tara li l-prodott tiegħek li tkun għamilt lilek fuq 3 ijiem taħdem fuq u joħroġ prodott bħal dak sabiħ huwa vera feeling sabiħ ħafna. Anke l-ammont ta' xogħol li daħħalna fih għamilna fuq 8 sigħat fuq wieħed biss. U bħala feeling naħseb li għalkemm li l-ewwel darba li qatt għamilna xi ħaġa bħal di vera ħareġ pulit u vera huwa feeling sabiħ ħafna. Zach spjegalna x'jixtieq jagħmel fil-futur permezz ta' din il-karriera. Nixtieq ndur Malta wkoll u ndur id-dinja u biex naħdem nġib l-esperjenza minn restaurants u lukandi differenti barra minn Malta ħalli jien nkompli nkabbar il-knowledge tiegħi anke bħala chef. Din l-esebizzjoni ser tibqa' miftuħa għal pubbliku sa 2 ta' Lulju mit-2 sal-ġimgħa mid-9 ta' filgħodu sa' 9 fil-kampus tal-ITS f'Ħalluqa.